Rapport tal-Kummissjoni Ewropea tat-tbassir ekonomiku wera li pajjiżna għandu l-aħjar andament ekonomiku fiż-żona euro. Kull pajis fil zona euro u mbassa li se jara tnaqis fil-prodott domestiku gross matul dan is sajf iżda irratta ta' pajizna hija inqas minn ta' pajizi oħra. Dan ir-rapport tal-Kummissjoni Ewropea jsegwi rapporti oħra li saru anki minn Aġenzji Internazzjonali ta' Kreditu fl eqel tal-pandemija. Dawn kienu sostnu li pajizna se l-inqas daqqa ekonomika. Fil-waqt li l-prodott domestiku gross ta' pajizna mistenni jonqos b'6% għal dan is sajf il-medja ta' -tnaiz fil-żona euro ija ta' 8.7%. Pajjiżi bħal ċipru il u l ġermanja meqjusa bħala il-mutur ekonomiku tal-Europa it-naqis fil-prodott domestiku gross u ferm ikbar. Fil-fat ċipru, l-prodott domestiku gross għal dan is sajf misteni kun ta' 7.7% taħt id zero għal-Belġu 8.8% taħt id zero u l ġermanja 6.3% taħt id zero Dan apparti l-istati membri gbar oħra oh bħal Franza, Spanja u l-Italja ħaj sofru tnaqis gbir li jod kważi doppju ta' Malta. Fil-fat fi Franza was t t -na ta zero fil gross. Zero, u għastmat li tnaqqis se jkun ta' 10.6% taħt id fil-prodott domestiku gross, l-Italja 11.2% taħt id u Spanja 10.9% taħt id Il-rapport tal-Kummissjoni Ewropea jgħajt li pajizna kien affetwat mill-pandemija partikolarment mit-turizmu, Iżda l-esperti ta' Komissjoni Ewropea jsemmu n-numru ta' pakketti ta' jnuna finanzjarja li tal-gvern li enu li l-familju n negozi biex jilqaw għall-impatt ekonomiku. Intqall li r-relax fil miżuri wara li ġiet ta' l-imxija mistennija d domanda domestika u tkabbir fil-prodott domestiku gross ta' 6.25% fl-2021. Il-rapporti semmi kol bosta indikatur ekonomiċi li juru li l-oqsma tal-manifattura u l-kostruzzjoni bdow jirpiljaw studju tal-Komissjoni Ewropea juri u koll li s-sajf ta' s-sanad diħla, pajizna si reġistrat kabbir fil-prodott domestiku gross ta' 6.3%. Dan ifisser li s-sajf ta' s-sanad diħla, pajizna se jkun irkupra u jirreġistrat kabbir ekonomiku. Dan fil waqt li pajizi bħal-ġermania mux se jkun urkupra u mitnaqis imbassar għal dan s-sajf. Dan ekki fil wat li dan il-sajf il germania set naqas l-andament ekonomiku b-6.3% il-sajf ta' sena diħla l-ġermania istmata li t-reġistrat kabbir ta' 5.3% li fissa xorta ta' percentual telf fit kabbir ekonomiku. Fuq Twitter il-Prim-Ministru Roberta Bela laqa dan il-rapport pozittiv dwar l-andament ekonomiku ta' pajizna. Għalli l kummissjoni Ewropea arfet li l li tal-gvern waslu biex pajzna jilqa għall-impatt ekonomiċi tal-pandemija u saħaq li fl-imkien se nibnu għada aħjar. Fist għarja l-gvern għalli bil-kommenti taħħa l-Komissjoni Ewropea edha tindika bil għawim mal-politika ekonomika tal-gvern, specialment bil-direzzjoni li tal-gvern bil-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika ta' 900 miljon ewro.